Sena ta' ħidma u kollaborazzjoni kontinwa bejn id-dwana Maltija ma' oħrajn Ewropej waslet biex konsenja ta' 100 kilo eroina tiġi interċettata fil-port ta' Rijeka fil-Kroazja. Fil-fatt, fl-operazzjoni li permezz tagħha tkisser ċirku ta' kriminalità, apparti dwana ta' pajjiżna kienu involuti dwani ta' Franza, ta' Spanja u dik Kroata. Id-Direttur Ġenerali ta' Dwana Joseph Ketkuti qal ma' One News li għal-ġimgħat twal ġie ssorveljat kontejner minn l-istrutturi tal-metall fi triqtu mill-Amerika ta' isfel lejn l-Ewropa. Qal li jekk fil-kontejner wasal f'port fi Spanja, ittieħdet id-deċiżjoni li tinżamm sorveljanza stretta fuqu sakemm dan jasal f'Malta. Kien hawn li għadda mill-iskener il-ġdid ta' dwana u f'tep qatajn irriżulta li l-kontejner kien mimli bidroga. Din il-kollaborazzjoni fuq dan iċ-ċirku partikolari bejn id-dwanijiet ġifieri fuq dan ċirku partikolari ta' kriminalità organizzata ilu għaddej sena sa. U fl-aħħar din kollaborazzjoni ta' ir-riżultat. Is-Sur Ketkuti spjega li wara konsultazzjoni bejn il-partijiet kollha involuti u minħabba l-fatt li kien hemm interess kbir li jinqabdu r-riċevituri tal-kontenut, ittieħdet id-deċiżjoni li dwana Maltija minflok tagħmel eżami fiżiku tal-kontenut hawn f'Malta tieħu l-miżuri kollha neċessarji ta' segretezza u sigurtà u tirrilaxxa l-kontejner taħt sorveljanza stretta biex jitwassal intatt f'idejn id-dwana Kroata. Dan biex fi kliem Ketkuti dawk li kienu qed jistennew il-kontejner bidroga jasal ma jintebħu b'xejn. Kien propju fil-Kroazja li nstab ta' minnu l-kontejner u f'operazzjoni kbira ġew arrestati 9 persuni, 6 Kroati, Olandiż, Spanjol, Kolombjan u persuna mill-Bosnia Herzegovina. Is-Sur Ketkuti qal li kieku ma kienx għall-iskener ġdid li d-dwana inawgurat fix-xhur li għaddew, l-operazzjoni kienet falli. Kieku kellna nagħmlu eżami fiżiku, ġifieri nżarmaw il-kontejner, dan kien kontejner minn diskret u kien ikollna nżarmaw biċċa fiżikament. Ovvjament xi ħaġa li tieħu tul u illi kienet it-telefon mbagħad l-itinerarju tal-kontejner u wieħed allura mbagħad l-operazzjoni se tisfaxxa b'hekk. L-operazzjoni komplet titwessa biex issa involuti wkoll il-Pulizija tal-Slovenja, tal-Ġermanja u tal-Olanda biex ikomplu iwessaw l-investigazzjoni.